Il-gvern Malti se jżomm sod fid-difiża tiegħu quddiem l-attakki dwar is-sistema tat-taxxa ta' pajjiżna. Din kienet ir-reazzjoni immedjata tal-Prim Ministru Joseph Muscat, li f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mal-Ministru għall-Finanzi iwrew kif il-Gvern Malti hu lest illi jiddefendi l-pajjiżna quddiem min qed jipprova jtappa l-reputazzjoni Maltija permezz tal-Malta Files. Il-punt kollu huwa jekk ikun hemm gvern sod u ngħid jien pajjiż sod illi jirreżisti dawn il-pressjonijiet. Jien b'mod inekwivoku ngħid illi s-sitwazzjoni tagħna bħala gvern hija ta' difiża assoluta lejn din is-sistema x'nemmnu li hija waħda ġusta, waħda li diġà ġiet approvata meta dħalna fl-Unjoni Ewropea, meta l-Unjoni Ewropea kienet taf x'qiegħda tapprova, ma nbidel assolutament xejn u ma naraw l-ebda lok illi s-sistema tat-tassazzjoni tagħna b'xi mod jew ieħor tinbidel. Il-Prim Ministru stqar li l-asserzjonijiet li qed isiru huma totalment u fattwalment skorretti għall-aħħar. L-ewwel nett kif ikkonferma anke d-Direttur tar-Reġistru tal-Kumpaniji Joseph Karwana ma jeżistu l-ebda kumpaniji offshore reġistrati f'pajjiżna. Dwar is-segretezza tal-kumpaniji reġistrati f'pajjiżna, Muscat fakkar kif Malta hija firmatarja tal-linji gwida Ewropej illi jippermettu sharing of information. U għalhekk malli jkun hemm talba l-informazzjoni minn ġurisdizzjoni, l-awtoritajiet Maltin jikkoperaw minnu fih. Asserzjoni oħra li kienet żbaljata hi li Malta huwa faċli tiftaħ kont il-bank. Dan mhuwiex minnu lanqas kif jiġdu l-korpi kostitwiti ta' pajjiżna stess. Għalhekk m'hemmx lok li s-sitwazzjoni tat-taxxa Maltija tinbidel afferma Muscat. Iktar minn hekk, pajjiżna dejjem żamm reputazzjoni ta' trasparenza. Klassifiċi internazzjonali dwar it-trasparenza ipoġġuna f'sitwazzjoni aħjar minn pajjiżi oħra żviluppati f'dan il-qasam. Sitwazzjoni ta' trasparenza aħjar mill Lussemburgu li huwa kompetitur dirett tagħna, sitwazzjoni ta' trasparenza aħjar mill-Ġermanja li hija pajjiż ewlieni fl-Unjoni Ewropea. Muscat fakkar kif bl-isforzi tal-Gvern Malti tul il-Presidenza Maltija l-Unjoni Ewropea saħħet il-liġijiet kontra l-evażjoni tat-taxxa. Il-Ministru għall-Finanzi fakkar kif fil-passat kien hemm ftehim bejn il-partiti politiċi biex is-settur finanzjarju ikun protett permezz tal-għaqda fil-pajjiż. U ġala darba dan il-ftehim ixxellef u għamluha ċara quddiem il-bqija tal-Ewropa għamilna lil pajjiżna suscettibbli għal attakki bħal dawn. Il-ħobs ta' tfal tagħna u tagħna qed jiġi aggredit, qed jiġi sfidat, qed jiġi ipperikolat bil-kbir. Għaliex din l-istorja billi ftehmu ħafna gazzetti kollha se jġibuha biex tibda titwemmen ħalli Malta tieħu fama kera, speċjalment fejn jidħol l-investiment. Sabuna sfortunatament fejn soltu naqblu u nżommu common front maqsumin fuq settur tal-finanzjarju sfortunatament. Iżda m'hemmx lok ta' paniku għal Joseph Muscat għaliex il-Gvern ilu sa mill-bidu tal-leġislatura bi pjan ta' kontingenza lest għaliex l-attakki fuq is-sistema tagħna kienu mistennija. Il-kap tal-oppożizzjoni wkoll kien mistoqsi dwar is-suġġett u filwaqt li qal li l-kontenut tal-Malta Files mhuwiex korrett, xorta waħda prova jippolitiġizza l-kwistjoni u waħħal fil-Ministru Ċikluna. Dak li qed jiġri llum bil-Malta Files huwa wkoll responsabilità ta' Edward Ċikluna. B'differenza, l-Prim Ministru żamm ton differenti tul il-konferenz tal-aħbarijiet kollha tiegħu u qal illi biex iħares is-suċċess jeħtieġ illi pajjiżna jerġa' jingħaqad. Fuq din l-issue m'għandux ikun hemm politika, għandu jkun hemm front unit. Jien nappella mill-ġdid li l-konsensus li inkiser fl-aħħar xhur dwar is-servizzi finanzjarji jerġa' jinbena. Jerġa' jinbena bla telf ta' żmien. Li naf biċ-ċert huwa li l-partit li jien immexxi tkun xi tkun il-pożizzjoni tiegħu wara t-3 ta' Ġunju huwa kommess illi jaħdem filwaqt li saħaq illi jittama illi ħadd internament ma jieħu pjaċir b'dan kollu.